Il-Prim Ministru Robert Abela attenda għaċ-ċeremonja ta' gradwazzjoni ta' 35 persuna fil-Mediċina u l-Kirurġija mill-kampus tal-Queen Mary University of London li jinsab f'Għawdex. F'diskors waqt iċ-ċeremonja tal-okkażjoni fiċ-Ċittadella, Dr. Abela sostna li s-settur tas-saħħa partikolarment f'Għawdex għandu ikabbar il-potenzjal ta' din l-Università rinomata. Hawnhekk il-Prim Ministru semma il-Master Plan għall-Isptar Ġenerali ta' Għawdex u għalli fih hemm ippjanat li jinbena ċentru tal-autonomija u ċentru ġdid għar-riċerka. Intqal li dan mhux biss għajn għal servizz tas-saħħa ta' kwalità f'Għawdex, iżda wkoll biex din l-Università tkompli tagħti esperjenza b'saħħitha lill-istudenti. Il-Prim Ministru fisser lil din l-Università bħala eżempju sabiħ ta' eċċellenza fl-edukazzjoni li għandha kampus fil-qalba ta' Għawdex. Dr. Abela qal li l-istorja ta' din l-Università f'Għawdex hi waħda ta' suċċess li ntlaqet anke mill-imsieħba soċjali f'Għawdex u l-komunità Awċija. U temm jawgura l-gradwati il-ġodda u għal is-suċċess tagħhom għandu jirrifletti f'aktar ġid għall-komunità. Fil-kampus ta' din l-Università f'Għawdex hemm 23 Malti jaħdmu fosthom akademiċi waqt li attendu mal-280 student ġejjin minn 52 pajjiż differenti.